Il-funeral ta' Pelé ma kienx bħal funerali li mdorrijin bihom aħna. Iżda b'differenza dan kien bħal festa b'ċelebrazzjoni ta' ħajtu. Malti l-inserta kien f'Santos għal Net News x'atmosfera unika kien hemm fl-aħħar jiem e kif eluf ta' persuni niżlu fit-toroq biex isellmu għall-aħħar darba l-memorja tal-ikona tal-futbol Pelé. Atmosfera unika kulħadd bil-flokkijiet ta' Pelé, kulħadd b'xi ritratt li kellu ma' Pelé meta kien żgħir jew ta' meta kien għadu ħaj u memori. Oliver Mikallef kellu ċans li jidħol fl-Istadium Villa Belmiro fejn hemmhekk in-nies kienu qed isellmu lil Pelé li kien jinsab espost tal-pubbliku. Kien hemm queue enormi, ġifieri jien naħseb kien hemm kwadri kilometru nies queue plus li mhux kien mortin warajna jew ħafna iktar nies. Naħseb kollox għamilna xi għax bdew jaġlu ħafna fil-fatt. Avolja kien hemm queue kbir, il-queue beda jaġġel ħafna. Naħseb għamilna xi satejn kollox fil-queue biex tħallna. U l-emozzjonijiet varji ma jistgħux jonqsu hekk kif Pelé dejjem kien persuna eżemplari kemm fil-ground u anke barra. Kien hemm nies qed jibku, kien hemm minnu emozzjonat, mhux kulħadd l-istess. Kien hemm min kien eċċitat biex jidħol biex jaġġel biex jidħol u tara dik xi ħaġa ġo fihom li qiegħda ġo fihom ġo d-dem tagħhom dawn in-nies. Il-futbol xi ħaġa hija parti minn ħajjithom hawnhekk il-Brażil. Għalkemm Oliver ma kienx fost dawk il-persuni li l-għada niżlu fit-toroq ftit qabel id-difna huwa seta' jara li l-atmosfera kienet waħda kbira. Kienu pjanati li dil-biċċa xogħol teħdilhom xi 45 minutes b'kollox. Fil-fatt minn 45 minutes spiċċaw b'xi 3 sigħat. Esperjenza unika l-Oliver li żgur qatt mhu se jinsa. Xi ħaġa li ħanibqa' niftakar għal-omri għax Pelé kien leġenda tal-futbol, rebaħ 3 tazzi tad-dinja, fid-dinja mhu ħarġa jagħmel qas jekk jgħaddu 200 sena oħra. U li kont hemmhekk u rajtu fit-tabut waqt li qiegħed hawnhekk vera kienet xi ħaġa sodisfaċenti għalija. Kristin Mamo għal Net News.